Twasslu fl-imsida l-ewwel żewġ strutturi tal-ħadid li se jiffurmaw parti mill-flyover tal-proġett infrastrutturali kbir tal-imsida Creek. Infrastructure Malta li hi responsabbli mill-proġett qalet li l-istrutturi se jkopru 28 metru u għandhom pis ta' 60 tunnellata. Dawn ġew trasporti matul il-lejl fil-bidu ta' din il-ġimgħa minn ħalfar sal-imsida bl-għajnuna ta' uffiċjali ta' Transport Malta. Fil-ġimgħat li ġejjin se jkomplu jaslu aktar strutturi tal-ħadid biex imbagħad jingħaqdu flimkien fuq il-post. Kif kien avżat biex jsir dan ix-xogħol mis-sibt li għadda inbidlu xi rotot fiż-żona fejn qed jsir ix-xogħol. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steve Ellul, elenka kif dan il-proġett se jkun qed jinħaddem fuq il-post biex titkompla b'suċċess it-tieni fażi, wara li fl-aħħar ġimgħat tlestet il-bażi għal dan l-akbar investiment li għaddej bħalissa u li se jtaffi l-konġestjonijiet ta' traffiku fiż-żona waqt li joffri spazji miftuħa ġodda. Issa qegħdin niffukaw fuq it-tieni fażi tal-proġett. It-tieni fażi qiegħda tara effettivament il-bini tal-bridge u tal-flyover propju fuq is-sit stess hekk kif issa wasal ukoll il-ħadid propju li kien qed jintrama ġewwa l-fabbriki Maltin. Dak hija issa t-tieni fażi li telqet mod effettiv propju f'dan il-ġranet. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi, Chris Bonnet, enfasizza kif permezz tal-proġett tal-flyover din se tkun ħolqa li se taqqad flimkien il-proġetti tal-kanal u tal-ispazji ħodor flimkien. Flyover għad-differenza tal-proġett li kellna l-airport, pereżempju, il-flyover se jinħadem kollu fuq is-sit, fl-areas dedikati għas-sit. Għalfejn importanti tal-flyover mhux biss se jkun importanti biex naraw il-flow ta' traffiku aħjar, però once li jsir il-flyover. U mbagħad ħanibdew naraw il-kanali jisiru l-spazji miftuħa li ħanatu lill-komunità Misidjana jibdew isiru realtà literalment it-traffiku mbagħad ikun jista' jiċċaqlaq aħjar mill-mod kif qiegħed isir illum. Proġett miexi għada b'andament tajjeb ħafna u qed nippruvaw naraw li nibqgħu sejrin b'dan il-mod dejjem b'ringrazzjament kbir għall kollaborazzjoni li qed insibu mir-residenti u mill-komunità kummerċjali tal-Imsida.